Aktar ma joqrob lejn tmiem l-eżortazzjoni appostolika tiegħu ifirħu u tennew, il-Papa Franġisku jħoss il-bżonn illi jiftħilna għajnejna għal xi tfixkil illi nistgħu niltaqgħu miegħu fit-triq. Il-ħajja tal-qdusija naturalment toffri l-isfidi tagħha, mhux kollox hu wartu żgħar. U żewġ punti importanti li jsemmi l-Papa fl-aħħar kapitlu illi jirriflettu wkoll l-isfond injazzjan tiegħu huma il-preżenza tax-xitan u d-dixxerniment. Ix-xitan mhuwiex ir-realtà astratta, ix-xitan jeżisti. Jekk kien hemm xi dubju, il-Papa f'din l-eżortazzjoni jerġa' ipoġġiha ċara. Fil-ħajja nisranija jekk nippruvaw nagħmlu t-tajjeb kif tgħidilna l-Iskrittura se nsibu b'mod awtomatiku t-tfixkil. Ix-xitan jipprova jfixkilna fit-triq. U għalhekk il-nisrani hemm bżonn dejjem jisar, ikun għajnejh miftuħa. Ġesu kemm il-darba għamlilna din l-istedina, isru, ibqgħu attenti għaliex ix-xitan huwa tentazzjoni reali u jipprova jfixkilna aktar ma jarana nippruvaw nirsistu u nitħabtu biex ngħixu ħajja tajba. Ir-realtà tax-xitan ħatkun preżenti fil-ħajja tagħna. Taħt diversi forom, ma jfissirx li bil-fors ħanarawh kif kienu jarawh ċerti qaddisin illi kien jittantom b'mod mill-aktar aħrax. Jista' jkun li anzi ħafna drabi jittantana f'forum sottili, b'affarijiet tajba wkoll, fost l-oħrajn meta niġu ppreżentati b'żewġ għażliet, imma waħda tkun taġġid iktar mill-oħra għal ħajja tagħna. Hemmhekk iridu nagħmlu għażliet importanti. Ix-xitan jittantana wkoll ħafna drabi bl-istess sfidi tagħna. Jipprova anki jingannana billi jgħidilna li maħniex tajbin biżżejjed, illi anki jekk hemm qaddisin li waslu, imma aħna m'għandniex il-gazz, illi dik it-triq mhix magħmula għal kulħadd imma għal xi ftit biss. Dan huma tentazzjonijiet li x-xitan ipoġġilna u aħna bżonn li bl-arma tat-talb, bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu nkunu għajnejna miftuħa għalihom. U għalhekk il-Papa jasal biex jitkellem dwar id-dixxerniment, kelma li smajnija ħafna drabi anki fil-kuntest tad-dokument ieħor importanti li tagħna l-Papa dwar il-ferħ tal-imħabba fejn insista b'ċerta qawwa li l-koppji, il-familji, dawk li jkunu għaddejjin minn sitwazzjonijiet irregolari u jixtiequ jimxu it-triq anki lejn l-għaqda mal-Knisja u fis-sagramenti jagħmlu dixxerniment veru flimkien imma wkoll bl-għajnuna ta' xi ħadd illi jagħtihom il-gwida tiegħu. Però din mhix biss għal min jinsab xi diffikultà, id-dixxerniment hija triq illi jrid jgħaddi minnha kull nisrani, illi wieħed jifli u jarbel bl-għajnuna tal-kelma t'Alla, bl-għajnuna u d-direzzjoni spiritwali, anki bil-preżenza kontinwa u bla waqfien tat-talb u bid-dawl li tagħtih il-Knisja hija triq illi kull nisrani għandu jfittex. Għalhekk jekk irridu nsiru qaddisin, hemm bżonn li nkunu nies ta' talb imma nies ukoll ta' dixxerniment. Hija kelma li m'għandix tbeżżana, ifisser fi kliem sempliċi illi aħna nfittxu l-għajnuna ta' Alla illi tgħaddi wkoll mir-rieda tas-superjuri tagħna fejn aħna niddependu minnhom, imma wkoll mill-gwida ta' min għandu aktar esperjenza fil-ħajja spiritwali. Jista' jkun xi saċerdot, tista' tkun xi soru jew persuna ta' ħajja konsagrata, jista' jkun ukoll xi ħabib jew ħabiba li għandhom ċerta esperjenza fil-ħajja tal-fidi, mhux nies perfetti, nies li kellhom ukoll il-waqat u d-dubji tagħhom u proprju għalhekk jistgħu jgħinuna iżjed. Ħafna żbalji jistgħu jiġu evitati fil-ħajja spiritwali u umana tagħna jekk infittxu l-għajnuna ta' oħrajn. U għalhekk fil-ħajja tal-qdusija il-Papa jinsisti illi għandu jkun hemm persuni bħal dawn li jgħinuna fit-triq. Propju għalhekk il-mulej poġġilna l-Knisja fit-triq tal-fidi tagħna biex tkun għajnuna fil-mixja tagħna, tiggwidana u l-istess kmandamenti u liġijiet u normi oħra tal-Knisja huma hemmhekk aktar biex jgħinuna f'din it-triq. Għalhekk ejjew nfittxu l-għajnuna, ma nibżgħux nersqu meta aħna fil-bżonn, hekk għamlu l-qaddisin qabilna, hekk għamlu dawk illi sabu ruħhom f'diffikultà, propju hekk mejjunin mill-għajnuna ta' oħrajn fit-triq ta' qdusija nistgħu verament naslu għat-triq li l-mulej qiegħed iħejjilna.